ġi firmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Ekonomija u l-Università ta' Malta sabiex intraprenditori u riċerkaturi ikunu jistgħu jiżviluppaw l-idejat innovattivi tagħhom permezz ta' fondi li għalih hemm allokati 100,000 euro. Dan il-fond huwa magħruf bħala Take-off Seed Fund u jgħin biex ideja ma tibqax fuq il-karta iżda ssir realtà. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri ġi spjegat kif l-applikanti ta' din is-sena bejnithom se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn 5,000 euro sa 25,000 euro. Il-professur Simon Fabri, prorettur fl-Università ta' Malta, tkellem dwar l-importanza ta' dawn il-fondi li permezz tagħhom se tikkontribwixxi s-soċjetà Maltija. Huwa importanti ħafna li jkunu skemi ta' dat-tipu u sostent tal-gvern biex l-idejat tar-riċerka u r-riżultati tar-riċerka li joħorġu minn università ma jibqgħux biss magħluqin fil-campus jew inkella f'pubblikazzjonijiet tar-riċerka jew fil-laboratorji, imma joħorġu hemm barra u jibbenefikaw minn is-soċjetà billi jevolvu fis-strutturi ekonomiċi li jistgħu jikkompetu anke fis-swieq u b'hekk jikkontribwixxu għall-ġid tal-ekonomija u tkattir tal-ġid tal-pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Schembri nota li din hija d-disa darba li ġie mniedi dan il-font li permezz tiegħu s'issa ġew investiti 800,000 euro f'57 negozju. Spjega kif is-sena l-oħra ġew magħżula 6 proġetti partikolari li ħadmu fuq setturi vari, fosthom fuq is-saħħa, l-ambjent, il-manifattura, l-enerġija u l-informatika. Il-Ministru Schembri qal li bħalissa dejjin diskussjonijiet sabiex il-Gvern ikompli jgħin lin-negozji. Irridu nkomplu najnu li n-negozji tagħna jkomplu jiffjorixxu speċjalment fejn tidħol burokrazija. Għaddejja ħidma anke fosthom mal-Malta Business Registry sabiex naraw li l-proċess sar ukoll u l-manteniment tal-kumpaniji ma' dan ir-reġistru kemm jista' jkun tonqos il-burokrazija.